Mana għanna l-Rita u l-Freddy. Rita u Freddy kellhom tifel jismu Daniel, qed naraw hemmhekk fir-ritratt. Jum minnhom ħa droga mar fil-kamra tiegħu u għamel suwiċidju. Kellu 28 sena. Mhux faċli. Għajdinna. Ibsaf. Tittaddi minnu biex kun taf kemm jibsa droga. Anka l-bira, kommezzjoni bdejt naqra fuq il-medja, ekki jishtajba biex jituhom permess li juhdu imqar joint biex jiddevertu. Ewl ma beda jekden jilkien bil-joint. Meta kien ġej jisibni rikpieg. Kien jgħidi laqas ħaq min jisimak li jinnuħu droga x'nuħu joint. Mil-joint spiċa juhu kien jittaqqab, naħseb kien juhu ħafna affarijiet. Ġi overdose 3 darbit f'6 xhur. L-aħħar waħda wafuqlu l-kliwi u trombozi. Infatti jinkont li salinti ħanka kilwa, professor għalli għalli tinkwetax, għalli dak ħajerġaw jiġuħ f'postu, għalli li għandu mixmat, għalli bl-imbarazz li jivu. Għalli ma tafux, għatlu zgulli nafu, għatlu għana. Inna snin immorru l-Karitas, konninna 10 snin. Wara li ħarġ mill-isptar ftit wara raġa mar-beda jivu. U dejjem u kien jaħseb li ma jistax jifiq. Inti xtaqt tfej u meta tqajt miegħek. Nipprofa kollox kont nagħmel fej u ma diffiċli kienet ħafna. Kont ġieli biex nipprova nfejqu, anke nargumenta miegħu. Ma mhux ma xtaqx nfejqu. Imma kienet diffiċli ħafna li trid tagħmel daw it-tfal tieħdu ħsiebhom għal volja kollhom il-problema huma mhux għax ikunu jridu jibqa' f'dik il-ħajja. Imma diffiċli ħafna biex ifiqu huma għax biex parla u targumenta magħhom faċli, imma meta tirrealizza miex huma jgħaddu aħna mbagħtu wkoll u għadna sallum imbagħad jien Italija jinġejtaw mhux biex nagħmel xi xogħol, ma nixtieq li daw it-tfal li qegħdin dal-istat anki sempliċiment ipejpu naqra ħaxix jgħidlek u le it-tifel tagħna spiċċa mhux bil-ħaxixa, hekk beda spiċċa bil-ħaxixa u l-bambin jaf minn xi għadda dwejja li kien ikollu. Inti dispjaċik ġieli qed li għax ġieli qedlu xi kliem li issa. Id-dispjaċini li għattura jien ma kontx naraf li da bil-klim tiegħu forsi kont qed iweġġaw jiena, ma mhux għax xtaqt iweġġaw, xtaqt li infejqu, nkun jibes miegħu. Ma xtaqt nirneżilni. Ma rnexxilix bis-saħħa tiegħi waħda l-infejqu da. Mort il-Karitas, konna nmorru, nsemmi il-Jacqueline, il-Nenet, minn kollox kanna nagħmlu biex niprofaw nsellu. Għamlu ħafna ġitu magħkom. ħafna li jien ma jistax ngħid. Jien dejjem ngħid hemmhekk it-tieni dar tagħna kienu. It-tieni dar tagħna kienet il-Karitas. Dejjem ngħidha alla volja miet it-tifel, ngħidlhom żgur mhix għax naqsuh minn hemm. Nispera li n-nies li qed jarawna llejla speċjalment għamilna avviż biex jarawna żgħażagħ. Ħarsu lej dawn it-tnejn min-nies u ftakru jekk intom tibdew tieħdu droga fiex tistgħu jġibu l-ommok u l-missierek. Dik importanti lill-familja. U huma. U huma. Għax huma l-familja tħobbok, ommok u missierek iħobbuk, jipprova jagħmlu kemm jistgħu il-ġid
Man bat tasal f'estremità li anki kważi l-ommok tibda tgħidilha jien laqqas li l-nifsi ma ħobb għasab wara lilkom. Bid-droga. X'kien jgħidlek? Kien jgħid li aħna ma mhux għax irrid, kien jgħid li aħna laqas li nfusna ma nħobbu għażab wara. L-irqatt ieħor. Kull ma kien jara droga. Aħna ċemper il-telefon, nħuqata. Ħabbat il-bib, nħuqata. Tgħixu hekk huma Naħorġu laqas konna naħorġu, aħna għandna sallu ma naħorġux. Il-voj tagħhom kbir wisq. Mbagħad kien ngħidu mursib xi ħabib. Ħabib min? Min huma ħbib tiegħu? Il-ħbib tiegħu. Kollha telqu. Kien allegru u jiġri u ħbib ġejjin u tej. Telqu xi ġifieri telqu. Abbandunaw, meta beda jieħu il-droga, għax daw, ekku kumu u tfal ħanajdu aħna. Sewa, ma tantx ifittxuhom daw, il-min ifittxuhom. U mhum ifittxu, mhux daw li jaħdu droga u problemi. Interessanti. Għax il-ġenituri ta' dawk li jgħidu. Kien jgħidli. X'kien jgħidlek? Għax jien kont ngħidlu din nara ma minn tagħmilha. Kien jgħidli ma bħal ma intajt li hekk minnu tajjeb jgħid l-uliedu. Warbuhom huma hu. Allura abbandonat kien. Abbandonat, ħbib abbandonawhom mbagħad. Jallu tant ħbiebek ħadd imbagħad warbu. Joħroġ barra, ma simra ħadd ma minn ngħid xejn, jaqbdu tbejja. Taħ joħroġ, orrajt, ferħan, kuntent, joħroġ barra, jiġi tinduna bih, il-lupjat. Ħanoħodkom dikinar issa, dikinar li ġrat l-istorja. Kien ġi xil-ofsinar, għatlu trittiko għalli le mandiġuħu beda paċ unda għatlu mort ħattu. Kien jider, t-tifel mill-ewel kon narfu. Kien jider li ħad droga. Kien jider li ħad droga, dak il-ħin kien jider. Umbat wara ftit mar għalli ma jridx jikol, ħaġa tal-ħelu, għax kien jikol ħafna ħelu, mar fil-kamra tiegħu, għaltlu muror qoddin, għax mbagħad meta jorqod u jiġi ftiegħu kien. Mar minn għalija qiegħed riqet u ġewabtunna l-bib. Għax kien ġolbit taħtna. Dak il-moment kien ġolbit taħtna ġewabtunna l-bib. Għax qabes. Ma t-mortina taħt il-bib ta' taħtna. Għax il-bemej. Fili jkun miegħek wara nofsija laqas għaddit nofsija tara ħemmejjed bla-ħajja. Kif tista' tinsija? U intom temmu ħafna f'Ġesu Kristu. Ġejja, ħafna. U jiena ngħidha. Aħna konna fil-komunità neokatokomunali u li ma kontx hemm għaxejnitna ħafna. Biex li ħadd insieħ imma. U allura mistoqsija li naf tiġa tweġiba tagħha hija dawn in-nies li qabduh droga, illi kienu jsostnuh, li kienu jtuh. Da jkollok abtit burut teqridhom inti wkoll tliftu lil-libnek jiena probabbli ħsieb tiegħi jkun dak. Intom taħfrulhom il dawn. Naħfrilhom u nixtieq qed jisimgħuna li ma jkomplux jagħmlu ħsara. Jirrealizzaw. Jimmaġinaw li jekk għandhom it-tfal huma jekk xi ħadd iqabbad lil-ulidhom jiġri bħalma ġara lilna xi ġifieri, jkun jaf xi ġifieri. Li taħfer għalija jiena. Naħfer. Qabel kif għadt lilna. Kif għadt fil-bidu tgħidli daw taħferhom il daw in-nies. Għall-ewwel meta tkun għaddej minn dak iż-żmien, jgħaddu ftit żmien, tibda tgħid kikun sebbi xi ħadd u xi nagħmel tam vendikazzjoni minnu. Illum wara ftit żmien irrealizzajt li veru li meta taħfer jgħid min irid u jgħidu kif irid. Tħoss il-paċi f'qalbek. U jekk U jekk inti tibqa' tinsisti li tagħmel vendikazzjoni il dak li u minnu ġo qalbek ma ssibx veru paċi għaset mur fuq is-sodda. U intom ukoll kellkom messaġġ, il-kelma li ktib taw tabbandunawhom xi tfal. Le, veru.
Għax jien forsi, umek ngħid kieku illum naf xi veru eżatti xi ġifieri, żgur li naħseb laqas konna argumenta miegħu. Jiena jintu ħafna x'għamilna xar snin imma konna jgħinu miktar la jabbandunaw it-tfal u t-tfal joqogħdu attenta x'illum hawn ħafna biex tieħu pjaċir m'hemmx għalfejn tmissi droga. Jiena ma tantx nintilef għall-kliem, imma napprezza l daw it-tnejn min-nies li għandhom il-kuraġġ jiġu hawnhekk, jitkellmu, mhux qed jgħixu fin-niċċa tagħhom, bil-uġieħ tagħhom, imma ġew hawn biex jagħtu dal-messaġġ tant qawwi. Għalija jien naħdem il-Caritas ngħixu fil-każijiet, ngħixu ma messaġġ tagħhom naħseb għalija diġà minna l-programm kollu għax li qalu huma naħseb aħna il-professjonisti nsejħilnek maħniex kapaċi ngħiduh kif qalu huma fil-ġew. U li laqtitni li qalet is-sinjura li bħalissa għaddejja komozzjoni li ngħidu iva billi nieħu joint mhux ħadd ftit gost, ġifieri forsi qed tingħad iktar ta' spiss. Imma li tisma' omm u tgħidlek tafx qed tgħid lili meta nisma' dal-kliem li mixejd il-ħaġa, jien kelli tifel li kien id-dinja lija u llum m'għadux hemm b'dak il-joint li xi darba għax il-vjaġġ hemm waslu. Ġifieri nirringrazzjahom lil dawn it-tnejn min-nies, grazzi u kieku nista' nqum nagħnaqhom. Grazzi. Nixtieq ngħidilkom proset tax-xogħol li tagħmlu lilkom il-ħafna li hawnhekk u l-nies kollha li jaħdmu l-Caritas għaliex kull meta nintaqqa dejjem isemmu l-Caritas u hemm ħafna nies li ħarġu mill-problema ta' droga minħabba fikom. Imma li konsensasik huwa illi hekk il-tifel jew t-tifla ma jridux imorru. Hemm servizz partikolari għall-familji u l-persuna tista' ċempel għall-għajnuna wkoll tiġi għal-session tiltaqa' ma' professjonisti, ma' nies li jistgħu jgħinuha u jevalwaw kif l-aħjar fiċ-ċirkustanza tiegħi x'ħan nagħmel li jista' jgħin lit-tifel. Nirringrazzjak fil-fatt qed jidher in-numru hawnhekk u tistgħu iċċemplu issa jekk inti ġenitur u għandek it-tifel jew t-tifla li forsi anke tissuspetta. Illi forsi l-lejla stess kif ġraw fi programmi oħra jgħidlek ta' min xenata. Hemm it-telefon tal-Caritas ċemplu. Jien nixtieq nirringrazzjakom. Iż-żmien qed li ma jtaffix, mhux vera. Tinsaqat. Alla jtik il-grazza li vera tibqa' mixja eħex bħalma jgħidu l-ħajja tibqa' mixja mibqibsa. Kull ma nagħmel dejjem hu, anke kissajjar. Ngħidha kien ħobbu ħafna din. Kollox. Ciao. Grazie. Grazie, signore.